Il-fondi li jidħlu permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jgħinu biex fost l-oħrajn kunsilli lokali jkunu jistgħu iwettqu proġetti li s'issa ma kellhomx il-fondi għalihom. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa tal-Kabinet li saret fl-Imperial Band Club fil-Mellieħa. Wara li f'Lulju tas-sena li għaddiet iltaqa' f'Marsa Xlok, din il-laqgħa fil-Mellieħa kompli twettaq il-wegħda lil kabinet jiltaqa' fil-lokalitajiet biex ikun iktar viċin tan-nies. Għal din il-laqgħa kienu mistednin is-Sindku tar-Reġjun ta' Tramuntana li flimkien mal-Kunsill tal-Mellieħa setgħu jiddiskutu realtajiet li jiltaqgħu magħhom. Is-Sindku tal-Mellieħa John Buttigieg tkellem dwar il-pjanijiet li jixtieq iwettaq il-Kunsill tal-Mellieħa u bżonn ta' fondi li dawn jeħtieġu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat laqa l-kummenti tas-Sindku Buttigieg u saħaq li l-Gvern qed jaħdem għal titjib fil-komunitajiet. Semma kif permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jinħoloq Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, fond li minnu se jibbenefikaw il-poplu Malti Wawċi. Fil-fatt dan il-fond li se jitmexxa minn Board of Trustees ikunu jistgħu japplikaw għal fondi minnu kemm il-Gvern, kunsilli lokali u s-soċjetà ċivili. Nemmen li dak il-mod ukoll il-programm ta' ċittadinanza b'investiment il-poplu ħajibda iħossa fil-komunità bl-iktar effett dirett. Permezz ta' dawn il-fondi ġodda jkunu jistgħu jitwettqu proġetti oħra l-ġid tal-komunità, proġetti li qabel il-kunsilli ma kinux isibu fondi neċessarji għalihom.